Jien Paul Kirkop, tinsana n-numajt l-ewel darba ma' Kuġinuwi, Stefano De Battista, il-lifri kannival mill l-88 ma' l-Pamparun, kelli 8 snin. L-axħar li għarmajna kien fl-2014, pero konna bħala trionfalisi. U dik mis-snin ta' wara, minħabba li 2014, kien ħafna mal-temp, u l-karnival ma' gawdejniex, konna qtajna qalbna l-nerġaw narmaw, Allora konna t-nejnu l-Pol Kurmi, l-Pampalun. Pol Kurmi waqaf u għalenna t-rivet fidej kom armaw intom. U dis-sena t-narmaw kumpanija. Is-sujġett tana din is-sena huwa Oliver Twist. Huwa sujġett li qatt ma ħareġ fil-karnival, allura ħadna din l-ideja biex nħorġu u nippruvaw nibnu fuqu. U nikrew kem karru, kem zifna u kem kostum. Iktar ħaġa li nħoffi di l-karnival, u għazzifna. Meta kelli karri trionfali, kontu mun sema ħattijur. Xorta, għax zifna nħobba, fin? Issa deċidejna li namlu kostum zifna u karru. Inna ħattiru ta' zifna, u nejn fil-kostumi, u Kuġinuwi jħossib il-karru. Il-karnival ta' Malta kellu ħafna tekniks tradizjonali, fostom iż-żaba bil-pinsel. Aħna naħseb li fadal li l-kulur napplikaw bil-pinsel. Għaliex nemmnu li d-daqqa tal-pinsel hija partikolari. Mario l-ħajjat, kif qed taraw, jagħmel disinni ma' Kuġinuwi u mbagħad jħejtu. L-ewwel tibda mill-peten tal-kartun. Jagħmlu l-fhom u Mario jaqbad jħejt u jżejjen. Kif irid, fimt? Karnival fi salija ħajti. Minna karnival ma noqgħodx. Karnival huwa dak xi ħaġa li naħseb fuq kuljum. Ħafna helpers jgħidulna hawnhekk aħjar milli noħorġu fil-weekends u mmorru paċe fil-jogħek. U l-karnival dik li għandu sabiħ li jaqgħad tim, jaqgħad familja u. Soddisfazzjon kbiru li qed tuħu sehem fil-karnival.